Is-sibt filgħodu bdew jitneħħew l-ikbar strutturi tal-Marsa Power Station biex hekk iż-żarmar u twaqqih tal-Marsa Power Station qed ikompli għaddej b'ritmu maġġel. Il-kuntratturi tal-kumpanija bdew it-twaqqih tal-bini magħruf bħala l-Engineers Block, waħda mill-istrutturi fl-istess stazzjon. F'parti oħra tal-istazzjon il-ħaddiema qed iżarmaw l-impjant numru 8 li jaħdem bil-heavy fuel oil. Dan l-impjant jinkludi boiler li madwar 15-il sular u għad ta' makkinarju ieħor. Inġiniera ta' Malta qed isegwu din il-ħidma biex jiżguraw li l-pjanijiet u l-iskedi stabiliti mill-kumpanija jinżammu. Fl-istess waqt qed jaraw ukoll li dawk l-istrutturi li għalissa għadhom qed jintużaw fosthom l-impjanti li tħallew cold standby għal xi emerġenza u l-apparat marbut mad-distribuzzjoni tal-elettriku ma jiġux milquta biż-żarmar ta' partijiet oħra tal-istazzjon. F'istqarrjant qal li jekk kif jitlesta ż-żarmar tal-impjant numru 8 ikompli wkoll iż-żarmar ta' nħawi oħra, fosthom il-boilers numri 2, 3 u 4 u t-turbini tagħhom. L-impjanti 5, 6 u 7 u t-tankijiet tal-heavy fuel oil li jissupplixxuhom jiżżarmaw fil-fażi finali tal-proġett. Dawn tal-aħħar qed jinżammu cold standby biex jiżguraw is-sigurtà tal-provvista f'każi ta' emerġenza, sakemm il-proġetti ta' trasformazzjoni li għaddejjin bħalissa fid-Dellimara Power Station jitlestew. Il-metalli u il-materjali kollha li qed jiżżarmaw mill-istazzjon tal-Marsa qed jiġu trasportati u mormija skont ir-regolamenti kollha applikabbli tal-immaniġjar tal-iskart tal-ambjent u tas-saħħa u s-sigurtà. Intqal ukoll li l-Malta qed tisħaq li l-kuntratturi jieħdu l-miżuri kollha meħtieġa biex jevitaw inkonvenjenzi u riskji għar-residenti u l-ħaddiema tal-inħawi tal-Marsa.